Matul is-sena skolastika li għaddiet ir-riżenjaw 124 għallim mill-iskel tal-Istati li minnhom 26 biss baqgħu fil-professjoni fis-skel tal-privati jew tal-Knisja. Dan kien konfermat minn informazzjoni li tpoġġiet fil-Parlament fl-aħħar Il-Gvern qal ukoll li għal din is-sena skolastika iddaħlu 117 għallim ġdid li huma kwalifikati, iżda fil-verità il-Gvern impjega totalta ta' 217 għallim ġdid biex bekk dan jikkonferma li għadu qiegħed impjega numru sostanzjali ta' għalliema supply. Aparti minn minnek miċtina ta' informazzjoni dwar jekk impjegax għax li kienu diġa fil-professjoni imma fiskejl tal-privat jew tal-knisja, jirriżulta b'mod evidenti li minnkeja bżon ta' aktar għalliema fully qualified fil-velli kolla u minnkeja li għed jigradwaw numru ta' għalliema ġodda kull sena, il-gvern mux jgħed jirnexxilu fil fl-impieg numru kbir ta' għalliema li għed jirrezenjaw kull sena. Dan ġi deskritt mill-Partit Nazjonalista bħala fattur inkwetanti għalix is settur edukattiv ma jistax b'għajit jitlef l liema professjonali fiħdanu kull sena minħabba ħabba kontinwi. Il-Partit Nazjonalista appella l gvern biex jagħmel studju serju ħalli identifika l kawża rikorrenti -ri tar riżenji fis-settur edukattiv għaliex wara kull riżenja hemm bla dubju raġuni serja.